Il-petizzjoni kienet ippreżentata lill-membri parlamentari kollha u mawdeħlin fil-Parlament. Fil-petizzjoni iż-żgħażagħ qegħdin jesprimu d-dispjaċir u r-rabja tagħhom għalfatt li 2800 żagħżugħ u żagħżugħa mhumiex ser jitħallew jivvutaw fir-referendum konsultattiv għad-dħul ta' divorzju f'Mejju li ġej. Jgħidu li huwa tal-mistħija li f'pajjiżna għandhom jintużaw tattiċi li jiddeskrivu bħala moqżiża biex noħonqu leħen iż-żgħażagħ fi kwistjoni daqshekk importanti għall-pajjiżna. Fil-petizzjoni iż-żgħażagħ qed jgħidu li jinsabu ħafna aktar urtati mill-fatt li l-avukat konsulent tal-Kummissjoni Elettorali ikkonferma li kien hemm bil fih dan il-Kummissjoni Elettorali biex jintuża r-Reġistru Elettorali ta' April ħalli l-2800 żagħżugħ u żagħżugħa ikunu jistgħu jivvutaw. U li jiżda dan il-qbil tħassar wara li l-Kummissarji f'isem il-Partit Nazzjonalista għal xi raġuni irtiraw minn dan il-qbil. Iż-żgħażagħ qalu li mhumiex lesti li jibqgħu passivi quddiem dan l-att li qed jiddiskrifu bħala antidemokratiku.